Huma bosta s-setturi fid-dinja tan-negozju li qed jiġu affettwati minħabba l-iżviluppi brabta mal-coronavirus, iżda mhux biss. Il-vanità ta' wħud li anki jekk ġewwa jridu jidhru bl-aħjar mod qed tolqothom fil-laħam il-ħaj. Min għax tidillu xi xara bajda u min għax irid iqiegħed il-frenza f'posta. L-istilista tax-xahar Stef Dagwara għaltilna kif hawn min tagħtu rasu bil-ħsieb li ma jistax jaqbad u jmur għand tax-xahar. Hemm klijenti min jgħidlek Stef ħatagħlaq kif ħaninqeda jiena. Hemm min jgħidlek jien mhux ħanersaq jew issib ħafna opinjonijiet. Għal dawk in-nies għalissa l-għada ma nagħlqitx il-lockdown. Ħanaqdihom. Għalissa ħanisma' mill-awtoritajiet u nimxu minn hemm. Qalet li minna l-oħra hemm min itaħassar l-appuntamenti. L-appuntamenti kienu tipo għalissa ħanħallih la jgħaddi kollox inċempillek jew nibatlek. Tipo ma nafx meta ħajaddi kollox, nispera li ma jdumx ma jgħaddi, però nista' ngħid li il-weekend fejn soltu nagħlaq fis-sitta mal-ofsinhar kont id-dar għax ikkanċellaw ħafna nies. Spjegat li u l-impjegati tagħha jieħdu il-prekawzjonijiet meħtieġa fost oħrajn qed jaħdmu biex ma jkunx hemm iktar minn klient wieħed fil-ħanut fl-istess ħin biex ikun hemm l-inqas kuntatt possibbli. Aħna nippruvaw inżommu daqsxejn ta' distanza, nużaw lingwanti disposable, towels disposable, gown disposable, dejjem tista' tippreveni mill-aħjar li tista'. L-istilista tax-xahar li xogħla tiddiskrivih bħala arti qalet li tinsab impenjata li tibqa' tagħti s-servizz bil-prekawzjonijiet kollha meħtieġa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.